Għal 8 skemi ta' għajnuna lil bdiewa raħala minn fondi Ewropej tul 2016 applikaw 13,495. Minn dawn 5,377 bidwi ħadu għajnuna diretta. Fost oħrajn l-iskemi indirizzaw il-produzzjoni tal-ħalib, it-trobbija tal-majjali, iż-żoni żvantaġġati u l-klima. U bilani li kompli s-saħħa s-settur tal-agrikoltura fost l-iktar riċenti hemm skema miftuħa għal bdiewa żgħażagħ. Malcolm Vassallo, manager fl-Aġenzija għal Pagamenti Agrikoli u Rurali, spjega kif bħal dawk ta' qabilha din l-iskema hija immirata li tkompli issostni s-settur tal-bidja. Tindirizza l-problema ta' settur li kemm f'Malta u kemm f'pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea, f'settur li qed jikber fejn tidħol l-età. U bekk din l-iskema sservi ta' inċentiv għal żgħażagħ li forsi jkollhom xi idea ma qatt ma kellhom l-opportunità li jibdew minn ġdid. L-iskema kienet ħabbret fil-bidu ta' April u hija mmirata għal dawk kollha li għandhom 40 sena jew inqas. Aparti minn hekk, kriterja kruċjali oħra hi li l-applikant irid ikollu pjan ta' direzzjoni tan-negozju b'diversi miri. Il-bidwi l-applikant irid juri li qiegħed fil-proċess li jissettja business mill-ġdid, ġifieri tkun in the process of setting up. Apparti minn hekk irid ikollu ħiliet u kompetenzi tekniċi li huma rilevanti għal proġett tiegħu. Ġela darba l-kuntratt jingħata, l-applikant għandu 9 xhur biex jibda l-proġett u 4 snin biex dan jitlesta. Importanti forsi li ngħidu li l-għajnuna li tingħata taħt l-iskema hija ta' massimu ta' 70,000 li tinqasam 80% fil-bidu, jiġifieri once li jifferma l-kuntratt l-applikant il-beneficjarju jingħata 80% ta' 70,000 u l-aħħar 20% huma marbutin mal-għeluq tal-business plan tiegħu. Fl-eluf ta' applikazzjonijiet li joħorġu, l-ARPA għandha rwol kruċjali x'taqdi ta' kontroll tad-dokumenti u kif ukoll tivverifika l-loti ta' flus illi jingħataw. Jew isir xi pagament iżjed milli suppost, jew inqas milli suppost, jew li laqas kellu jsir, ukoll anke li jingħata flus, il-kontrolli jsiru anke qabel ma jingħata l-flus fil-verità, ġifieri, biex naċċertaw li dejjem qed nimxu mal-regoli.